F'eżerċizzju li sar mill-Kunsill Lokali tal-Fgura bejn il-5:30 u d-9 ta' filgħodu ġie innotat li x-xarabanks li qed jgħaddu mill-Fgura mhux qed iżommu mal-ħin kif suppost. Ġie innotat li filwaqt li fi 3 minuti għaddew 3 karozzi tal-linja, imbagħad kellhom jgħaddu aktar minn 20 minuta biex ġiet xarabank oħra. Kawża hekk ma kienx possibbli li jirkeb kull min kien qiegħed jistenna. Konnilna għal diversi xhur kemm ilu beda servizz l-Arriva nirċievu l-menti. Kull il-ment li bagħtna l-Arriva ma rċevejniex risposta tiegħu. Dejjem jgħidulna ħanstudjaw, dejjem jgħidulna ħanaraw x'se nagħmlu. L-akbar problema li jiltaqgħu magħha residenti tal-Fgura hija li l-karozza tal-linja numru 91 tasal il-Fgura mimlija, l-aktar fil-ħinijiet kruċjali ta' filgħodu. Il-kuntratt mal-Arriva għall-Fgura jistipula li mhux biss karozza tal-linja tgħaddi kull 10 minuti, iżda li persuna ma ddumx aktar minn 10 minuti tistenna sabiex tirkeb. Jidher ċar dan il-kuntratt l-Arriva mhumiex iżommu miegħu. Aħna forsi differenza minn il-ħula oħra hija li l-karozza ma titlaqx vojta mill-Fgura, iżda rridu nistennew l jirkbu n-nista' it-tilajn, nista' ħażabbar u mbagħad tgħaddi mill-Fgura. Għalhekk li qed jiġri huwa li ħafna drabi din tiġi fulha. Il-Kunsill talab ukoll li jerġgħu jibdew jgħaddu x-xarabanks minn triq Valperga u triq id-Dejma u li terġa' tibda r-rotta diretta lejn l-isptar. Jidher li l-Arriva għadha ma laqgħetx talba li saret mill-Kunsill biex issir laqgħa ħalli jkunu diskussa dawn in-nuqqasijiet.